tgull li tiftakru din il-mużika? Is-sibt li ġej għandek terġa' tissaħħar b'din il-mużika tal-film tant maħbub ta' Disney Beauty and the Beast tindaq mill-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Bil-film ikun għaddej fl-isfond. Din hija esperjenza għal kollox ġdida fl-ispettaklu lokali li qed twaħħad il-kunċett taċ-ċinema mal-mużika diretta. Il-provi għal dan il-kunċert bdew ġimgħa biss qabel l-ispettaklu. Bil-mużiċisti tal-Orkestra Filarmonika kellhom xi modu mhux ħażin. Ridna nagħmlu produzzjoni ta' Disney u għandhom diversi produzzjonijiet ta' dan it-tip. Naħseb li Beauty and the Beast morna l-għażla fuq għax naħseb tappella l kulħadd l-inna li biex ngħidu hekk m'aħniex daqshekk żgħażagħ tfakkarna meta konna żgħar. Ovvjament it-tfal bl-aħħar produzzjoni li saret, bl-aħħar film li saret, żgur li jiftakru b'mod partikolari. Beauty and the Beast se jkun it-tielet kunċert li fih l-udjenza preżenti se tissaħħar bil-fuċijiet ta' Kor Malta, il-Kor Nazzjonali tagħna, li tnieda lejn l-aħħar tal-2018. Rej Kalleja, membru fil-Working Group ta' Kor Malta, spjega li għalkemm il-kor huwa relativament ġdid, diġa wera li se jagħti l-aqwa produzzjonijiet lill-udjenzi tagħna. Kor Malta ikun qiegħed qed tibbilanċja ż-żewġ livelli. Jiġifieri il-livell artistiku u professjonali li aħna impoġġu verament fuq livell professjonali, fuq livell nazzjonali u internazzjonali lil dan il-kor. U fl-istess ħin, palma huwa f'dal-każ tal-kunċert Beauty and the Beast, jagħmlu verament aċċessibbli għall-eluf ta' udjenzi tagħna li jħobbu dan it-tip ta' xogħol. Il-kunċert Beauty and the Beast se jsir is-sibt 16 ta' frar fl-MFCC ta' Qali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.